L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Nhar 8 il-50, Pietru flimkien mal-11 qam u qal lill-Lud bl-Eħenoli: Ħajkun jaffi żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li intom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Dan il-kliem li semgħu laqtilhom qalbhom. U qalu lil Pietru u lil Apostli l-oħra: Laħwa, x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru weġibhom: Indmu u jitgħammet kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għall-maħfra ta' dnubietkom. U intom tirċievu d-don tal-Ispirtu s-Santu. Għax il-weda qiegħda għalikom u għal ulietkom u għal dawk kollha li huma fil-bogħod, dawk kollha li l-mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor, tom xieda u issihom billi qalilhom: Salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisa l-ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliemu, tgħamdu u dakinhar ingħaqdu mad-dixxipli madwar 3,000 ruħ. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqiegħdni ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jeħodni. Hemm u jrejjaqni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqari jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-għasluġ tiegħek huma jwensuni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Inti tħejji mejda għalija u d-dim l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu it-tieba u l-ħniena il-jim kollha ta' ħajti. U nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. It-tien qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, jekk tagħmlu t-tajjeb u s-sofru t-batija bis-sabar, din tkun grazzja quddiem Alla. Għal dan intom kontum sejħa, għax Kristu wkoll bata għalikom u ħallilkom eżempju biex timxu fuq il-passi tiegħu. U li ma kien għamel ebda dnub u ebda erq ma nstab fommu. Meta jruh ma weġibx bit-tajjir, meta bata ma jeddiċ imma ħalla f'idejn l-mħallef ġust. U tabba bid-dnubietna sa fuq is-salib biex aħna mmutu għad-dnubiet u ngħixu għall-ġustizzja. Biġrieħi tiegħu intom fiqtu. Intom kontu bħal ngħaġ mitlufa, imissa rġajtu lura għand ir-raj u l-assist ta' ruħkom. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu qal: Tassew tassew ngħidilkom, min ma jidħolx fil-maqjel tan-ngħaġ mill-bieb imma jaqbiż ġewwa minn naħa oħra, dak hu ħallil u brigant. Imma min jidħol mill-bieb u r-raj tan-ngħaġ. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ, in-ngħaġ minn leħnu jisimgħu. U jsejjaħ in-ngħaġ tiegħu waħda waħda b'isimhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-ngħaġ tiegħu, huwa jmur quddiemhom u n-ngħaġ jimxu warajh għax jisimgħu leħnu. Imma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu għax leħen barrani ma jafuħx. Din il-parabola qalilhom Ġesu, iżduma ma femux
xit jgħidilhom biha. Għalhekk Ġesù reġa' għalilhom: Tassew tassew ngħidilkom li l-bib tan-nagħaġ huwa jien. Daw kollha li ġew sa issa qabli huma ħallelin u briganti, iżda n-nagħaġ lilhom ma semgħuhomx. Jiena u l-bib, jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi isalva, u jidħol u joħroġ u jsib fejn jara. Il-ħallil ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jeqret. Jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Il-kelma tal-mulej.